Rita Xkembri membru fil-Kumitat Supervisorju tal-OLAF li se tmexxi d-Dipartiment tal-Awditjar Intern u Investigazzjonijiet fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru f'Kastilja. Kien permezz ta' dan l-irwol li kienet involuta fl-investigazzjoni tal-każ John Dalli u kellha konflitt ta' interess qawwi. Il-Kumitat Supervisorju tal-OLAF jinsab fil-proċess li jlesti rapport tal-Unjoni Ewropea dwar l-investigazzjonijiet li fihom involuti Rita Xkembri nnifisha fi żmien li kienet tmexxi d-Dipartiment tal-Awditjar Intern u l-Investigazzjonijiet fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Skont rapport fit-Times, Rita Xkembri irriżenjat is-sibt li għadda minn membru fil-Kumitat Supervisorju tal-OLAF l-Uffiċċju Ewropew ta' kontra l-frodi. Fl-ittra tagħha kitbet li kienet qed tittama li terġa' tifforma parti mill-Kumitat Supervisorju tal-OLAF wara li l-Kumitat ikun temm ir-rapport tiegħu. John Dalli rriżenja minn Kummissarju Ewropew fis-16 ta' Ottubru li għadda wara investigazzjoni mill-OLAF. Qiegħed ikun allegat lin negozja Malti u ex-Kunsiller Nazzjonalista Silvio Zammit tala flus il-kumpanija Svediża Swedish Match li tipproduċi snus biex juża l-kuntatti tiegħu ma' John Dalli u jbiddel il-liġi Ewropea dwar it-tabak. Kienet il-kumpanija Swedish Match innifisha li avżat lill-OLAF dwar dak li kien qed jiġri.